Ix-xlukkajri u r-residenti f'lokalitajiet tal-madwar ser ikollhom l-opportunità li jirċievu l-kura primarja tagħhom minn berġa tas-saħħa ġdida f'Marsa Xlokk. Fost is-servizzi li ser joffri dan iċ-ċentru hemm dawk ta' tobba, podjatrija, fiżjoterapija u kura s-saħħa mentali fost oħrajn. Il-kap eżekuttiv tal-kura s-saħħa primarja Roseanne Camilleri spjegat li din il-berġa ser toffri lil komunità selezzjoni wiesa ta' servizzi bilan li jkunu aktar viċin il-komunità. Se jkunaw is-servizz tat-tabib u tan-nurse, tan-nutritionist, il-physiotherapy, se jkunaw ukoll il-mental well-being u l-podiatry flimkien ukoll mal-speech and language pathology. Dawn huma l-ewwel 7 servizzi li se nibdew bihom il-qudiem ukoll ikun hemm ħsieb ukoll li anke nżidu ma' dawn is-servizzi. Id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearne esprima s-sodisfazzjon tiegħu għas-sejba ta' sit ideali wara 3 snin ta' tfittxija għal art li minnha tkun tista' tingħata kura lin-nies. U saħaq li sa tmiem din is-sena il-berġa se tkun qed tagħti servizz fejn in-nies se jibbenefikaw minn numru ta' servizzi f'ambjent xieraq. Hawnhekk ġewwa Marsa Xlokk ħajkollna berġa moderna, berġa ġdida, berġa li ħatilqa' fiha numru kbir ta' servizzi. Dan qed nagħmluh b'kollaborazzjoni mal-NDSF kif ukoll mal-Università ta' Malta illi flimkien qegħdin nagħmlu dal-proġett biex ir-residenti ta' Marsa Xlokk u n-nies ta' madwar ikollhom berġa fil-komunità tagħhom li tkun tista' tagħti servizzi tas-saħħa viċin tad-dar tagħhom. Iċ-ċentru tas-saħħa ser jinbena fuq art li kienet oriġinarjament proprjetà tal-Università ta' Malta u ser tingħata lit-tim ta' kura s-saħħa primarja wara ftehim li ntlaħaq ix-xahar li għadda.